Kmieni il-ġimgħa filgħodu fit-toroq ma kien hemm l-ebda student u studenta jistennew il-van għall-iskola. Kif mistenni l-inħawi tal-iskejjel kienu kwieti ħafna, inkluż il-kampus tal-Università. Illum barra l-iskejjel tagħna m'hawnx l-istorbju tal-istudenti eċitati għal ġurnata oħra ta' tagħlim, hawn biss kwiet li jmarka l-ewwel ġurnata tal-għeluq tal-iskejjel sabiex kompli jiġi kkontrollat it-tixrid tal-coronavirus. Malta kienet fost l-ewwel 8 pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li għalqet l-iskejjel u child care centers bi prekawzjoni minħabba din l-influenza. L-iskejjel għandhom magħluqa żgur sal-20 ta' Marzu u wara se jitħabbar jekk għandhomx jibqgħu magħluqin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici ħabbar li biqbil mal-Union tal-Għalliema l-MUT twaqfet task force konġunta li għandha lan tara l-impatt fuq il-kurrikulu u x'ikun l-aħjar użu ta' pjattaformi online għall-istudenti l-aktar dawk tal-primarja u sekondarja. U waqt li l-iskejjel mhumiex jilqgħu tfal u għalliema, f'diversi iskejjel bda jsir xogħol ta' manutenzjoni fosthom fil-Kulleġġ Marija Reġina fejn il-ħaddiema tal-Gvern bdew iqiegħdu l-madum fl-iskola primarja tal-Gargur u xogħol ta' tikħil u tibjit fl-iskola primarja fil-Mellieħa. Intant f'dawra bil-karozza li għamilna f'diversi toroq Maltin, bosta dehru jistennew barra l-ħwienet tal-merċa sabiex jixtru l-bżonnijiet tagħhom. Dan fil-waqt li bosta ħwienet bdew waslu x-xirja d-dar lil persuni anzjani u lil dawk li jinsabu maqbudin fid-djarhom minħabba l-kwarantina mandatorja. Innutajna wkoll li bosta bandli fl-ibliet u l-irħula Maltin inżammu magħluqa. Sribet ta' nies ukoll quddiem il-ferat tal-banek. Il-Bank of Valletta ħeġġeġ lill klijenti imorru fil-ferat biss għal każijiet urġenti u jużaw il-mezzi elettroniċi. L-ispiżjara wkoll ħadu mezzi ta' prekawzjoni, ħafna minnhom ħarġu s-siġġijiet barra u bdew jaqdu lin-nies minn fuq il-bankina. Oħrajn deru jdaħlu klijent wieħed biss fl-ispiżerija dan sabiex ma jkunx hemm ħafna nies f'daqqa fil-ħanut. Bosta anzjani marru wkoll biex jiġbru x-xarejn mediċini permezz tal-iskema l-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Dan wara li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn ħabbar li minn din il-ġimgħa se jitqasmu biżżejjed mediċini għal xarejn lil 140,000 anzjan u anzjana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.